Merħba, jiena Norman Borch. F'din il-video se naraw kif nissettjaw il-Windows 7 biex inkunu nistgħu nużaw il-format għad-dati u l-funzjonijiet oħra bil-Malti. Immorru fuq l-Start button li tinsab isfel fuq ix-xelluk tat-taskbar fqiegħ l-iskrin. Minn hemmhekk nażlu Control Panel. U minn hawn nażlu Clock, Language and Region. U għaw għanna Region and Language. Issa, minn dawn it-tabelli nħarsu lejn l-ewwel waħda li għandna miftuħa u nirranġaw il-format minn English United States nagħmluh Maltese. Mela, inniżlu il-lista ta' lingwi li għandna nistgħu minn hawnhekk nafsu it-tastiera, it-tast tal-emme fuq it-tastiera biex naqbżu mill-ewwel għal dawk il-lingwi li jibdew bl-emme u nsibu Maltese, Malta. Kif nistgħu naraw issa mela għandna anki id-dati u l-format tad-dati u l-ħinijiet qegħdin bil-Malti. Issa niklikjaw Apply biex nirreġistraw dawn is-settings il-ġodda u mmorru mill-ewwel fuq it-tieni tabella li għandna Location. Hawnhekk il-current location minn United States irridu naturalment nibdluha għal Malta. Mela l-istess nerġgħu inniżlu il-lista sewwa naqbżu fuq il-lista fejn tibda bl-emme u nażlu Malta minn hawn. Nikklikjaw Apply u OK. Nistgħu issa noħorġu mill-window tal-Control Panel. Bekk issettjajt il-format tal-lingwa tal-Malti. Fil-video li jmiss naraw kif nissettjaw it-tastiera biex inkunu nistgħu nużaw l-alfabet Malti fid-dokumenti.